min għandu aċċess għall-internet, żgur li xi darba jew oħra aċċess għall Wikipedia, enċiklopedija li qiegħda kontinwament tikber grazzi għal kontribut ta' eluf kbar ta' attivisti. Li ftit jafu huwa li teżisti verżjoni Maltija tal-Wikipedia li, naturalment, jisimha Wikipedia. Wikipedia hija enċiklopedija li ssiba fuq l-internet. Bil-Malti ngħidula wkoll Wikipedija, l-istess bħalma ngħidu enċiklopedija. Wikipedia bl-Ingliż u madwar 300 lingwa oħra hija l-ħames l-aktar website infittxija madwar id-dinja u hija l-aktar website infittxija li mhijiex website kummerċjali. L-oħrajn bħal pereżempju Google, il-Facebook u x'naf jien dawn huma websites kummerċjali li direttament jew indirettament fihom ir-reklamar. Fil-Wikipedia tmur bliema lingwa tmur m'hemm qatt reklamar kummerċjali. Il-Wikipedia hija wkoll enċiklopedija illi kulħadd jista' jikteb fiha. Hemm ukoll naturalment l-opportunità li wieħed jaqsam tarif illi jkun diġà pubblikat f'sorsi oħrax l-enċiklopediji wara kollox hekk jaħdmu u dan huwa b'x'jagħmel lil-Wikipedia proġett interessanti għal fatt illi mhux għandek awtorità waħda xi ħadd partikolari bħalma pereżempju kienet l-Enċiklopedija Britannika fejn dan huwa l-edituri tagħha li huma nies partikolari li qegħdin jgħidu x'inhuwa l-erf, imma l-erf huwa erf kollettiv, erf maqsum u lan fil-fatt tal-Wikipedia huwa li naqsmu l-erf tal-umanità flimkien ma' kulħadd b'mod ħieles u b'xejn. Il-verżjoni tal-Wikipedia bil-Malti Wikipedia hija xi ħaġa essenzjali biex aktar minn kollox nindirizzaw problema li ġiet identifikata fuq il-livell tal-Unjoni Ewropea dwar l-estinzjoni jew il-periklu tal-estinzjoni tal-ilsien Malti fil-pjattaformi diġitali. Għaliex għax aħna meta nużaw pereżempju il-Facebook jew il-Google, dawna ħafna drabi nużawhom bl-Ingliż, ħafna drabi anke meta nikdbu bl-Ingliż. U il-raġuni li tajjeb li nkomplu naraw kif nistgħu niżviluppaw il-Wikipedija, ġifieri il-Wikipedia bil-Malti, huwa għaliex dan il-materjal joffri wkoll rabta ma' xogħol ieħor bħal huwa pereżempju ċekkjatur għall-ortografija, għall-spell checker, jiġifieri u anke aspetti oħra ta' kif nagħmlu traduzzjoni ta' tarif tassew importanti u essenzjali dwar affarijiet anke li m'għandhomx jaqsmu ma' Malta illi jkunu jeżistu bil-Malti. Illi inti allura jkollok pereżempju tarif dwar il-pjaneti biex nagħti eżempju wieħed bil-Malti u Malti miktub tajjeb bl-istess tip ta' informazzjoni illi għandek diversi lingwi oħra. Jiddispjaċini ngħid li l-Wikipedia bil-Malti bħalissa fiha inqas minn 3000 artiklu u ħafna minnhom mhumiex artikli ta' kwalità. Imma teżisti għaqda non-governattiva li jisimha Wikimedia Community Malta illi din qiegħda taħdem biex toħloq bażi ta' utenti, jiġifieri users kif ngħidulhom bl-Ingliż, illi dawn l-utenti jkunu jistgħu jaħdmu flimkien biex ikabbru u jkattru il-Wikipedia bil-Malti. Dana huwa biċċa xogħol kbira u enormi u li hemm bżonn huwa li l-ewwel ikun hemm grupp ta' nies li jifhmu sew kif taħdem il-Wikipedia b'kwalunkwe lingwa u mhux ikun hemm iffukar biss fuq il-Wikipedia bil-Malti. U dan jieħu żmien. Allora, x-xogħol ilu għaddej issa għal madwar 3 snin, qed isir b'mod volontarju imma b'mod li huwa miftuħ ħafna u jiena personalment tal-anqas nittama illi matul din is-sena li ġejja sa jkun hemm biżżejjed nies li qegħdin jaħdmu fil-qasam tal-Wikipedia b'lingwi oħra biex anka il-Wikipedia bil-Malti, il-Wikipedia bil-Malti tkun anka tista' tieħu dik l-ispinta biex pereżempju minflok ikollna 3000 artiklu kif għandna bħalissa, ikollna 10,000 u aktar. Il-mira hija illi ikollna pereżempju 100,000 artiklu. 100,000 artiklu idaħħal l-ilsien Malti ma' ilsna oħra, dejjem ngħidu aħna li l-Malti huwa fost 12 lingwa uffiċjali li hemm fl-Unjoni Ewropea. Jekk tara il-lingwi l-oħra, jew nkella anke lingwi li huma id-daqs tal-Malti li mhumiex aqqas lingwi uffiċjali bħalma pereżempju huwa l-Welsh f'Wales fir-Renju Unit. Jew nkella lingwi uffiċjali oħra bħalma huwa l-Iżlandiż pereżempju fl-Iżlanda. Dawn qegħdin pari passu ma' dawn it-tip ta' figuri li qed insemmi.
Irridu nifhmu li Wikipedia żviluppat matul is-snin. U allura għalkemm ħafna drabi naħsbu illi mhuwiex source illi wieħed jista' joqgħod fuqu, nistgħu ngħidu li bl-Ingliż u b'nofs żana lingwi oħra, lingwi kbar, jiġifieri bħal huma l-Franċiż, il-Ġermaniż, anke bl-Arbi, il-Wikipedia huwa sors ta' enċiklopedija li wieħed jista' anke jorbot fuqu. Biex jieħu dak il-livell, irrid ikun hemm ħafna aktar artikli milli hemm bħalissa pereżempju fil-Malti u jrid ikollok anke aktar nies li jaħdmu flimkien kollettivament biex jaqsmu dan l-erf. Allura inti jekk għandek min m'għandux jagħmel jrid joqgħod jivvandalizza l-paġna tal-Wikipedia dawn jew awtomatikament permezz ta' software illi jinkiteb biex anke fil-verżjoni bil-Malti jikkontrolla dan it-tip ta' vandaliżmu jew nkella permezz ta' nies illi qegħdin jagħmlu maqassa kważi ħalli ngħidlek ma' ċertu paġni, inti kollok il-livell illi jinżamm għaddej. Jiena fiduċjuż ħafna illi fix-xhur biex ma ngħidx fis-snin illi ġejjin, il-Wikipedia se tieħu l-ispinta biex il-Wikipedia bil-Malti tkun tista' anke tilħaq il-livell mixtieq.